Il-listi ta' stennija fl-isptar Mater Dei sabiex wieħed jistenna għall-operazzjonijiet naqset kważi bin-nofs. Dan hekk kif minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija ħafna mill-operazzjonijiet wafqu. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt li inawgura sala ġewwa l-isptar Mater Dei. Minn April fejn kellna kważi 6,000 ruħ fuq il-waiting list kienu aktar mill-żmien stipulat tal-patient charter, issa f'Settembru, sa Settembru s-sedin f'Ottubru, dil-figura minn 6,000 naqsa tal-3,380, ġifiri. F'temp ta' 6 xhur naqqasna sow dik il-waiting list li kienet inġemat matul ix-xhur tal-Covid u fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin l-impenn tagħna u li nkomplu innaqsu il-waiting list biex nerġgħu nġibuha bħalma kienet qabel il-Covid u eventwalment anka aħjar. Chris Fern qal kif l-operazzjonijiet saru tul il-ħdud u l-festi pubbliċi u semma kif saru 500 operazzjoni tul il-jum tal-Ħadd. Semma kif il-Gvern għamel ftehim mal-isptarijiet privati biex isiru l-operazzjonijiet hemmhekk waqt li dawn jitħallsu mill-Gvern. Id-Deputat Prim Ministru qal kif din is-sala se tintuża għal kura intensiva ta' pazjenti wara operazzjonijiet maġġuri. Qal kif il-pazjenti li se jkunu f'din is-sala se jkunu dawk li għandhom bżonn attenzjoni iżjed minn ta' sala normali u ftit anqas minn dawk tal-ITU. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll kirurgu. Aħna dan il-unit ilqajna l-ewwel pazjenti fih f'nofs Ġunju, ġifieri f'dawn il-ftit ġimgħat li għaddew, għandi l-pjaċir ngħid li tim Surgical High Dependency Unit, tim SHDU, diġà tratta 250 pazjent li għaddew minn dan il-unit.